Anke f'Diċembru reġa' naqas il-qatt meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iżda aktar minn hekk it-tnaqqis tal-qatt f'Diċembru kien l-akbar wieħed mis-sena 2000 sal-lum. Skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, dawk jirreġistraw għax-xogħol f'Diċembru kienu 6,287. Dan meta mqabbel ma' 7,400 li kien hemm fl-istess xahar fl-2013. B'hekk dawk li naqsu jirreġistraw kienu total ta' 1114. Kien biss bejn Diċembru tas-sena 1999 u Diċembru tas-sena 2000 illi kien irreġistrat tnaqqis ftit akbar. Dakinhar il-qatt kien naqas b'1118. Jirriżulta wkoll li l-aħħar li pajjiżna kellu rata ta' nies qiegħda daqstant baxxa kien f'Diċembru tal-2007. Fi stqarrija tal-Gvern intqal li fil-bidu ta' din il-leġislatura in-numru ta' nies jirreġistraw kien ta' 7,279. Dan ifisser li kull jumejn ta' din il-leġislatura 3 persuni qiegħda irnexxielhom isibu xogħol. Skont l-istatistika tal-NSO, it-tnaqqis f'dawk jirreġistraw kien innutat f'kull età, għalkemm l-aktar tnaqqis qawwi kien fost iż-żgħażagħ anke wara li l-Gvern implementa qatt ta' miżuri biex aktar żgħażagħ jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-Gvern sostna li bil-miżuri mħabbra fil-baġit għal din is-sena l-impenn huwa li fix-xhur li ġejjin ikomplu jinħolqu opportunitajiet ġodda biex aktar persuni jilħqu l-potenzjal sħiħ tagħhom.